Fil-Palazz tal-President ħadu l-ġurament tal-ħatra li mħalfin il-ġodda Ent Nivella, Consuelo Xerri Herrera u Grazio Merċiqa u 3 maġistrati ġodda Rachel Montebello, Simon Grek u Astrid Mejgrima. Waqt iċ-ċerimonja tal-ħatra s-sala tal-ambaxxaturi fil-Palazz tal-President kienet mimlija bil-preżenza tal-qraba u l-eżis tal-ġudikanti li f'xi waqtiet deru wkoll emozzjonati. F'diskorsi osra matul iċ-ċerimonja, il-ġudikanti l-ġodda tkellmu dwar l-impenn tagħhom biex iżidu l-effiċjenza fil-qrati Maltin. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera li kienet ilha 21 sena sservi fil-Bank tal-Maġistratura qalet li ser tkun qed taħdem biex tattakka madwar 1000 każ pendenti quddiem il-qorti kriminali. Kien dejjem ta' priorità kbira għalija illi l-ġustizzja ssir f'żmien qasir għaliex dak li jkun għaddej minnu l-bniedem tikkawża trauma f'ħajtu u huwa intitolat li jkollu l-ġustizzja fl-eqreb żmien possibbli. Naturalment, dan mhux dejjem possibbli minħabba ċirkostanzi, però meta huwa possibbli l-individwu huwa intitolat għalih. Il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi li presida għall-ewwel darba din iċ-ċeremonja minn nħatar fil-kariga saħaq dwar l-impenn li għandha l-qorti sabiex il-ġustizzja titwettaq fl-iqsar ħin possibbli. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca faħret l-inizjattiva tal-Kumitat tal-ħatra tal-Ġudikanti brabta ma' rappreżentanza tan-nisa fil-Bank tal-Ġudikatura. Dan hekk kif dawn il-karigi mhux biss qegħdin juru l-progress li rnexxielu jagħmel pajjiżna tul iż-żmien, imma li bil-fatti Malta qed tirrappreżenta l-Aġenda 2030 tal-Ġnus Magħquda li jkun hemm sens ta' ugwaljanza bejn is-sessi. Intant, mistoqsi mill-ġurnalisti dwar il-ħatra tal-imħallef Ent Nivella li kien qed imexxi l-inkjesta dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Dottor Vella kien il-maġistrat anzjan u sostna li ma kien hemm ebda dubju dwar l-integrità tiegħu. Maġistrat Vella kien is-senior magistrate, dan il-gvern qed jimxi kemm jista' jkun forsi għall-ewwel darba fl-istorja minn barra li daħħalna buffer ġdid fl-għażla meta dak li jkun irid joqgħod għal interviewing board. Il-Maġistrat Vella kien is-senior magistrate, jiġifieri kien pratikament in-next in line. Dwar il-ħatra tal-imħallef Consuelo Xerri Herrera, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li mhux veru li l-ewwel darba li tresqet in-nomina tagħha ġiet irrifjutata u spjega li l-Gvern kellu parir favorevoli wara li segwa l-pariri li ngħata mill-Kumitat tal-ħatra tal-Ġudikanti. Dottor Bonnici spjega li permezz ta' dawn il-ħatriet għall-ewwel darba il-Qorti tal-Familja ser ikollha 3 imħallfin bilan li jiżdiedu r-riżorsi fil-Qorti tal-Familja.